2000 sena ilu, tfajla ta' bejn 19 u l-25 sena ġiet midfuna fiż-żona tal-katakombi ta' San Pawl. Sekli wara, meta l-arkeologi skoprew il-fdalijiet tagħha, mill-ewwel indunaw li din ma kienx difna bħall-oħrajn. Fil-fatt, din it-tfajla ma ndifnitx ġo kamra funerarja ta' dawk li nisejħulhom xaften chamber tomb imma ġo xaft subir li minnu kienu jaċċessaw għal dal-kmamar. L-ewwel possibilità hija li l-kamra tagħha fejn kellha tindifen ma kienx tlestiet. Jista' jkun ukoll però li fil-kamra l-oħra ta' dan il-qabar li kienet tlestiet u kienet diġà siġillata kien għadu kemm indifen xi ħadd allura l-kamra ma setax tinfetaħ. Apparti hekk, il-fatt li tfajla tpoġġiet ġo xaft jindika wkoll li l-qabar intuża iktar minn darba. Fil-fatt, meta sibnija aħna sibna l-ewwel saqajja poġġuti puliti fuq rasha. Dan għaliex wara l-indifneti kellhom bżonn jerġgħu jaċċessaw il-kamra funerarja allura l-għadam tpoġġa fuq ġenb biex ikunu jistgħu jaċċessaw. Il-mod kif indifnet ma kienx l-uniku ħaġa li għamlet eċċezzjonali. Dal-iskenetru għad għandu ir-ras kważi kompluta huwa wieħed mill-ftit skenetri li sibna fil-katakombi ta' San Pawl fejn għandna ir-ras li tista' tinżuża għal studji bħal daw fejn nistgħu nagħmlu facial reconstruction minn esperti apposta. Din is-sejba fetet il-bieb għal stadju ġdid ta' riċerka. Permezz ta' kollaborazzjoni bejn Heritage Malta u Leiden Leisure Foundation se ssir rikostruzzjoni forensika tal-ġisem sħiħ ta' din it-tfajla. Ix-xogħol se jitmexxa mill-Kennis Brothers magħrufa internazzjonalment għal rikostruzzjonijiet tagħhom ta' persuni storiċi u preistoriċi. L-esperjenza tagħna naħdmu ma' Heritage Malta fuq il-proġett tar-restawr tal-karozzella tal-Gramastru kienet waħda pożittiva ħafna u rajna li Heritage Malta jaħdmu b'mod professjonali ħafna u dedikati ħafna. Għalhekk meta ppreżentawna dan il-proġett rajna mal-ewwel li kien jaqbel mal-għaniet tal-Leiden Leisure Foundation li tħares u tappoġġa l-wirt kulturali ta' pajjiżna. L-okkażjoni tal-lum hija waħda memorabbli. Dan għaliex qed inħaltu l-istorja max-xjenza. Is-saħħa ta' dan il-proġett qed inżidu il-valur ta' żjara ġewwa l-katakombi ta' San Pawl. U dan għaliex viżitatur ħajkun jista' japprezza din l-istorja ta' din il-persuna illi għexet fil-fatt 2000 sena ilu. Sa dan it-tant, għaddejjin studji oħra fuq dan l-iskeletru. Fosthom sar xogħol ta' skenjar 3D b'riżoluzzjoni għolja min-naħa tat-taqsima tat-teknoloġija u l-iżvilupp tal-esperjenza fih dan Heritage Malta. Barra minn hekk, il-laboratorji djanjostiċi xjentifiċi ta' Heritage Malta huma wkoll involuti sabiex joffru soluzzjonijiet xjentifiċi. Bid-DNA nistgħu niskopru l-oriġini tal-persuna mill-livelli ta' ġenetika tal-ġenituri tagħha. Allura minn hemmhekk inkunu nafu r-razza tal-persuna u l-oriġini tal-familja. Min naħa ta' DNA dejjem jekk tkun pura u tina valur tajjeb ħafna fi kwantità, inkunu nistgħu anke nitgħallmu fuq ċertu mart li jaf kellha l-persuna kif ukoll il-kuluri tal-għajnejn, ix-xar u l-ġilda. Id-disċiplini l-oħrajn li ser jiġu applikati jirrelataw mal-kimika f'dan l-aspett. Dawk li ngħidulhom isotopes. Dawn huma elementi kimiċi li jispiċċaw f'ġisimna fuq naħa milli kelli nieklu. U fuq in-naħa l-oħra jekk nixorbu l-ilma għandna elementi kimiċi li jitilgħu mal-ilma mill-blatt ta' taħtna u jispiċċaw fl-għadam tagħna wkoll. Issa x'nieħdu minnhom dawn? Dawk li jirrelataw mad-dieta tal-persuna nistgħu niskopru fuq xi xexet il-persuna tul ħajjitha. Jiġifieri x'kienet tiekol din. Min-naħa l-oħra dak li jirrigwarda l-ilma li nixorbu, jiġifieri li xorbu din il-persuna, mill-elementi kimiċi li naqraw nistgħu naslu għalfejn hi għexet l-iktar f'ħajjitha. Allura jekk din hija minn dan il-pajjiż, jirrikjedi li d-DNA u l-ilma jekk dejjem għexetaw ikunu jippuntaw għall-istess oriġini, biss però jekk naraw li din għandha d-DNA minn razza jew poplu ieħor. Imma l-ilma huwa minn Malta
li xorbot ċoħe l-kimika li ġiet mill-ilma, iġifieri din hemm aspett ta' ċaqliq f'ħajjitha, iġifieri ċaqalqet f'perjodu biex ġiet tgħixaw pereżempju. Dawn huma suppożizzjonijiet u permezz ta' xjenza ser naslu sabiex inwiġbuhom. Kull riżultat ġdid qed iżid biċ-ċoħra mal-identità ta' din it-tfajla li għal 2000 sena kienet sempliċiment skeletru, imma llum qed terġa' ssir persuna.